Bdew jitqasmu mill-erba' laptops b'xejn lill-istudenti tas-7 sena fl-iskejjel kollha f'Malta u Għawdex. Se jingħataw laptop b'xejn ukoll l-istudenti ta' 8 u 9 sena. Din l-inizjattiva hija parti mill-proġett One Device per Child b'investiment ta' 54 miljun euro b'kofinanzjament minn fondi nazzjonali u fondi Ewropej. Permezz ta' din l-inizjattiva kull student tas-sekondarja se jirċievi laptop personali flimkien ma' aċċess għal riżorsi diġitali ta' kwalità għolja. L-edukaturi se jibbenefikaw ukoll minn taħriġ kontinwu biex jintegraw b'mod effettiv l-għodod diġitali fil-klassi. Apparti il-laptops, il-proġett jipprovdi wkoll kontenut diġitali b'riżorsi skont il-kurrikulu u bekk jagħmel it-tagħlim aktar interattiv u attraenti. Ingħatat attenzjoni biex l-apparat ikun fih protezzjoni u filtrazzjoni biex jinħolq ambjent ta' tagħlim diġitali sikur. Fi żjara fl-Iskola Medja tan-Naxxar, il-Ministri Clifton Grima u Stefan Zrinzot Soppardi fissru dan il-proġett bħala pass storiku biex tinelep il-qasma fil-ħiliet diġitali u tinbena ġenerazzjoni lesta l-futur. Sostnew li b'din l-inizjattiva qed titwettaq weda elettorali oħra. Għandek it-tfal tagħna li qegħdin jingħataw l-għodda neċessarja bil-kontenut neċessarju sabiex propju ikomplu mixjin fil-perkors akademiku tagħhom. U kellna l-opportunità li naraw kif dawn il-laptop se jkunu qegħdin jintużaw mit-tfal u l-allima fit-tagħlim f'din l-iskola. Inizjattiva importanti f'dinja li dejjem qed issir aktar diġitali. L-inizjattiva hija mrebħa minn 4 nijiet ewlenin: it-titjib tal-aċċess għall-edukazzjoni, il-promozzjoni ta' tagħlim inklusiv u ta' kwalità għolja, is-saħħa tal-impenn diġitali u tnaqqis fir-rata ta' studenti li jitilqu kmieni mill-iskola.